Wasal iż-żmien li f'pajjiżna nagħtu sinjal, wasal iż-żmien li jintażel kummissarju tal-Pulizija li ma jħarix lejn uċuħ. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista mmexxija mill-preżentatur tax-xandir tal-Istat Brian Hansford li xandret fuq Net Television, Net FM u l-medja soċjali. U naħseb wasal iż-żmien f'pajjiżna jekk irridu bis-serjetà nuru illi vera t-namlu t-tibdilit kollha neċessarji, vera t-nuħdu il-governanza tajjeb bis-serjetà, vera rridu illi kunem l-istituzzjonijiet tagħna illi jkunu qed jaħdmu b'mod indipendenti, rridu nagħtu sinjal. Jiena waħda tinteressani fil-Kummissarju tal-Pulizija, illi jintażel il-Kummissarju tal-Pulizija illi ma jħares lejn uċuħ. Adrian Delija qal li sa ftit snin ilu ħadd ma kien jiddibatti l-mod kif jintażel il-Kummissarju tal-Pulizija għax dejjem kellna kummissarju li jitħalla jagħmel xogħlu u integru. Minnaħa l-oħra, illum tajjeb li dan jintażel bl-appoġġ ta' żewġ terzi tal-Parlament għax fl-ebda pajjiż ieħor mill-Unjoni Ewropea ma ssib istituzzjonijiet li nħattfu mill-Gvern. Il-problema mhijiex il-liġi, il-problema mhijiex l-istruttura, il-problema huwa l-Gvern tal-ġurnata illi jaħtaf l-istituzzjonijiet u ma jħallihomx jaħdmu fl-interess tal-poplu. Ħalli bekk dak illi rridu aħna illi ċittadini ma jibqgħux żgħar quddiem gvern illi jaffeġhom jerġgħu jingħataw is-saħħa. Fl-intervista kien trattat ukoll is-suġġett tal-immigrazzjoni bil-kap tal-Partit Nazzjonalista itenni tħassib tiegħu li s'issa l-Gvern Malti mhux jirnexxielu jikkonvinċi fl-Unjoni Ewropea. Minnaħa l-oħra, id-diskussjoni li Adrian Delija stess beda f'summit tal-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew issa tela tal-forum li jipparteċipaw fih il-kapijiet tal-istati. Però l-Gvern din irid jara kif jagħmel biex tramita l-mezzi kollha u l-abbiltà li nikkonvinċu għax qabel kellna din il-problema u konna nikkonvinċu iktar u kienu jindbatu ħafna iktar lejn pajjiżi oħrajn. Issa għal xi raġuni l-Gvern ma tantx qed jgħid ħafna dwarha qisu mhux qed jirnexxielu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu dejjem kien ċar li għandhom jiġu salvati l-ħajjiet meta f'diffikultà. Madankollu jtenni l-appell li l-Unjoni Ewropea għandha tagħmel il-parti tagħha wkoll għax Malta ma tiflaħx aktar. Ma baqax aktar żmien li l-Unjoni Ewropea titrattieni. U fil-waqt li qal li l-pajjiżi kollha għandhom ikunu aktar rigorużi ma' traffikanti umani, is-soluzzjoni m'għandha qatt tkun il-pushback għax din hi illegali.